Xogħol il-pustier jiswa mitlu deb. Matul iż-żmien sar progress f'dan il-qasam tant li xogħlu m'għadux kif kien dari. F'dawn iż-żminijiet ta' festi u news reħiela lejn l-uffiċċju ewlieni tal-Malta Post fil-Marsa fejn iltqajna ma' Chief Operating Officer Sur Adrian Vassallo li tana stampa ċara tax-xogħol li jkun qed isir fi żmien il-miliet. Tlabni jgħidilna jekk illum il-Maltin għadhomx jibatu kartolini tal-miliet. Għadhom jibatu, ma sfortunatament l-ammont li ta' kartolini li jintbatu naqas ma' żminijiet, kull sena jonqos iktar mis-sena ta' qabel. Li hija ħasra għax jekk xi ħadd jirċievi kartolina, din hemm da valur iktar milli meta jirċievi messaġġ jew SMS fuq il-mowbile pereżempju, għax inti peress li qed tibgħat kard il dak li jkun jidher li kien hemm ħsieb warajha u li inti il dak li jkun mort oltre il-just batlu message biex turih li inti tixtieqlu tawguralu għal żmien il-miliet. Sibna ta' ħaddiem għaddejjem bix-xogħol tagħhom, uħud kienu qed jażlu l-pakketti li kienu għadhom kif waslu minn barra minn Malta mill-ajruport skont l-inħawi li jridu jitqasmu f'pajjiżna. Bħala parti mill-proċess isir l-scanning biex l-oġġetti fil-pakketti jkunu traċċabbli ħalli l-klijenti jkunu jafu fejn wasal il-pakkett tagħhom. Is-Sur Vassallo spjeganna li llum il-ġurnata il-pakketti ta' daqs kbir jiġu mqasma b'vannijiet apposta filwaqt li l-pakketti iżgħar jitqasmu mill-pustier innifsu. Mela kif għedna il-kartolini qed jonqsu, l-ittri qed jonqsu, imma qed jiżdiedu l-pakketti. Allura x-xogħol tal-pustier inbidel ma' żminijiet fejn issa qed iqassam iktar pakketti milli kien qabel. Għalhekk il-pustiera aħna qed nipprovdulhom vettura biex ikunu jistgħu jqasmu l-ittri, allura fejn qabel kienu jqasmu bil-mixi jew b'mutur, issa qed nipprovdulhom vettura li tista' ġġorr fiha iktar pakketti. F'dan il-perjodu tas-sena l-ħidma tkun kbira tant li l-ħaddiema jaħdmu ħinijiet twal saħansitra sa tard bil-lejl biex il-konsumatur ikun muqdi aħjar. Mela aħna nissuġġerixxu li jekk hemm nies li ħajxu online rigali tal-miliet jixtruhom online, li dan isir kemm jista' jkun kmieni, preferibilment fi Black Friday jew Cyber Monday, biex ix-xogħol jilħaq jasal Malta u nkunu nistgħu nipproċessaw u nqasmuh. F'da żminijiet il-xogħol jiżdied, il-ħaddiema tagħna jaħdmu ħinijiet addizzjonali u anke jdumu sa tard bil-lejl biex jissortjaw jipproċessaw ix-xogħol u anke biex iqasmu. U allura napprezzaw li kieku x-xogħol jiġi ħafna qabel il-miliet biex inkunu nistgħu żgur jintlaħaq sa żmien il-miliet.